Waqt il-programm Extra fuq ix-xandir nazzjonali spikka il-pjan tal-Gvern li ppreżenta lill-imsieħba soċjali dwar azzjonijiet konkreti li jindirizzaw it-tibdil fil-klima kontra il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista li jrid jerġa' jolli l-kontijiet tad-dawl billi jilliberalizza s-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku fi kliem ieħor iħalli s-suq isuq. Fil-programm ippreżentat minn Sejfer Balzan, il-Ministru għall-Ambjent u l-Enerġija Mirjam Dalli spjegat kif b'mod immedjat il-Gvern se jirdoppja l-investiment fis-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku. Qalet li dan se jfisser iżjed ċentri ta' distribuzzjoni, iżjed substations u iżjed kilometri ta' cables biex f'każ ta' ħsarat ikkawżati minn mowġiet ta' sħana oħrajn jew temp estrem ieħor fil-Mediterran, it-tekniċi tal-Enemalta minnu fih ikunu jistgħu jagħtu il-provvista b'aktar konnessjonijiet u sistemi alternattivi milli diġà hemm. Il-Ministru spjegat b'eżempji konkreti il-pjan ta' investiment ta' 90 miljun euro kif imwiegħed fil-manifest Malta flimkien li kien diġà beda iżda issa qed jissaħħaħ u mħaffef. Nirdupjaw il-kapaċità ta' 3 distribution centers f'Marsa Skala, f'Ħaltarxien u fl-Imrieħel. Dawk għamilnihom u issa ħankunu qegħdin nirdupjaw il-kapaċità ta' 2 distribution centers oħra, wieħed f'St Andrews u wieħed f'San Ġuwan. Tkellimna dwar il-ħtieġa li nagħmlu distribution center ġdid fin-Naxxar. Biex nilqgħu għal din il-realtà, qegħdin inħarsu lejn 4 distribution centers ġodda u nafu fejn. In-Naxxar, in-naħa tas-Siġġiew, in-naħa tar-Rabat u in-naħa tal-Kottonera. Qegħdin naraw, pereżempju fil-manifest elettorali tkellimna dwar 200 substation ġdida li jsiru fuq temp ta' 5 snin. Dak l-ammont irridu naċċelleraw. Quddiem dan kollu, l-Oppożizzjoni ħarġet tiddikjara li s-soluzzjoni tagħha hi li tilliberalizza s-sistema tad-distribuzzjoni. Iżda il-Ministru Dalli spjegat li din il-proposta tal-Partit Nazzjonalista tfisser biss li f'kull kont tad-dawl il-Maltin u Awċin jibdew isibu linja ġdida fil-kont li tispjega l-ammont żejjed li jridu jibdew ħalsu. Ħanejdlek jien xi tfisser it-triq li intom tridu tmorru fiha. Jiena meta kont noqgħod Brussels għandhom din is-sistema. Mal-kont, u dan kien leaflet li kellna, iżidlek distribution cost 43% of the bill. Taf xi tfisser distribution cost? Savior. Tfisser li il-Partit Nazzjonalista jrid li jżidlek linja fil-kont. Fil-Kastana, u mhux veru, fil-Kastana tiswa 438 euro. Taf xi tfisser il-liberalizzazzjoni li trid int? Fid-Danimarka jħallsu 59 cents għal kull unit tad-dawl. Fil-Belġju jħallsu 45 cents għal kull unit tad-dawl. Fil-Repubblika Ċeka jħallsu 39 cents għal kull unit tad-dawl. U mbagħad tiġi tballaħħa n-nies li ħadd traħħas it-tariffi. Waqt l-istess programm il-Ministru Dalli uriet ukoll kif il-Partit Nazzjonalista laqqas jaf kif taħdem is-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku f'Malta. Dan hekk kif il-kellim tal-Oppożizzjoni Mark Anthony Sammut qed isostni l-sistema li għandna bħalissa għandha N-1, jiġifieri kapaċità u cables alternattivi għal meta jinqalgħu il-ħsarat biss fil-livell ta' voltaġġ ta' 33 kV u fiċ-ċentri tad-distribuzzjoni. Il-Ministru spjegat li fil-fatt l-N-1 tinsab ukoll fil-livelli aktar l-isfel tas-sistema tad-distribuzzjoni fosthom fil-cables li jwasslu elettriku fis-substations u fis-substations infushom.